Wara s-suċċess tal-Valletta 2018 bħala l-Belt Kapitali tal-Kultura, dalwaqt se jibda l-proċess ta' sottomissjonijiet inizjali għat-tieni opportunità ta' Belt Maltija jew Awċija biex tkun il-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Dan kien imħabbar waqt seminar li sar fit-Teatru Manuel. Il-proċess ta' sottomissjonijiet ħajkun immexxi mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta u ħajkun maqsum fi 3 fażijiet. Bl-ewwel fażi ta' dan il-proġett tistieden lill-lokalitajiet kollha interessati sabiex jissottomettu il-proposta tagħhom. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef sostna li wara l-esperjenza tal-2018 l-Aġenzija tinsab lesta biex tmexxi l-proċess li jmiss. Dak il-proċess jiftaħ bejn l-ewwel ta' Jannar li ġej u jagħlaq f'Marzu tal-2021. Imbagħad li lin minn dak il-proċess aħna naraw dawk interessati kemm ikunu fil-fatt, imbagħad jibda proċess ieħor. It-tieni proċess li huwa wieħed qiebes ħafna fejn tibda tinħoloq viżjoni kulturali, artistika, soċjali u ekonomika għal dak li jkunu urew dal-interess. Is-Sur Mikallef ħeġġeġ lil kull lokalità u reġjun f'pajjiżna biex titfa' s-sottomissjoni tagħha għaliex il-belt li tiġi magħżula mill-Unjoni Ewropea se jkollha ċans li tkompli tiżviluppa. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali, José Herrera, sostna li l-avveniment bħal dan huwa importanti għaliex il-kultura tagħna hija l-mera tas-soċjetà. Saħaq li bekk din l-industrija li tant hija importanti għat-turiżmu trid dejjem tkompli tikber. Aħna rridu li meta nerġgħu napplikaw, nerġgħu nirreplikaw is-suċċess li kien qabel. Biex tagħmel dan l-affarijiet jridu jsiru kif suppost, trid isir investiment qawwi kif sar qabel, tikollok nies b'esperjenza u b'viżjoni biex jagħmlu dan il-proċess suċċess u jiena perswas se jsir hekk.